Il-Gazzetta Nazzjonalista Il-Mument dedikat paġna sħiħa biex tattakka lill-Ministru ġdid tal-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield. B'dan l-attakk mill-Midja Nazzjonalista kompla ma' dak li fl-aħħar jimamlu l-esponenti tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina u l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Bit-titlu tal-artiklu fil-Gazzetta kien Glenn Bedingfield jitlibbeż żarbun li ma jiġix u l-Gazzetta kienet akkompanjata minn ritratt li juri l-Bedingfield liebes b'uniformi tal-Pulizija. F'dan l-artiklu ntqal l-avukat Glenn Bedingfield ingħata responsabiltajiet li ma jaqblux mal-esperjenza tiegħu. B'dan l-artiklu fuq il-ħarġa tal-Gazzetta Nazzjonalista saret wara pressjoni mill-establishment biex jattakkaw lill-Ministru Bedingfield. Dan l-artiklu ġie ppubblikat jiem wara li l-avukat ta' Elixborg Edward De Bono mar fuq il-Midja Nazzjonalista u qal li l-Ministru Glenn Bedingfield għandu intern ħażin. Jirqat nista' ngħid li hija korretta l-għażla ta' Bedingfield bħala Ministru tal-Intern. Forsi tal-Intern ħażin iva, imma tal-Intern le.